Komplet it-tfittxija għall-ajruplan QZ8501 tal-linja tal-ajru AirAsia. Dan wara li matul il-lejl tal-ħadd intilef il-kuntatt bejn ajruplan u t-torri tal-kontroll tat traffiku tal-ajru. L-ajruplan kien fuq titjira mill-Indonezja lejn Singapore. Il-kap tal-Aġenzija tat-Tiftix u s-Salvataġġ fl-Indonezja qal li mid-dettalji moddija lilhom il-probabbiltà hija li l-ajruplan spiċċa f'qiegħ il-baħar. Dan huwa wkoll il-ħsieb ta' diversi esperti li qed isegwu il-każ mill-qrib. Mal-50 ajruplan u 30 vapur huma involuti fit-tfittxija għall-ajruplan. It-tfittxija fl-ajru ġiet sospiża mill-ġdid għal matul il-lejl iżda qed tkompli t-tfittxija fil-Baħar Ġava fejn huwa maħsub li hemm il-fdalijiet tal-ajruplan u l-ġisma tal-persuni li kienu fuqu. Il-maġġoranza tal-passiġġieri huma Indoneżjani iżda hemm oħrajn minn Singapore, mill-Malasja u anke minn Franza. L-ajruplan sparixxa madwar satejn wara li telaq mill-Indonezja bit-titjira li suppost kellha tieħu madwar 3 sigħat. L-ewwel indikazzjonijiet juru li l-ajruplan kien fuq rotta bħas-soltu, però il-pilota kien qed jitlob li jbiddilha bir-raġuni li ngħatat tkun it-temp ħażin. Dan qabel intilef il-kuntatt mat-torri tal-kontroll. L-Aġenzija tat-Tiftix u s-Salvataġġ fl-Indonezja għadha tikklassifika tfittxija l-ajruplan bħala waħda ta' salvataġġ, iżda qalet ukoll li mhux teskludi l-agħar xenarju. Dan huwa t-tielet inċident kbir din is-sena li kien jinvolvi ajruplan.